Hemm bżonn li l-Gvern f'pajjiżna jkollu pjan serju dwar il-bini li qed isir inkluż fil-qalba tal-irħula tagħna u l-Knisja ilha żmien tappella lill-awtoritajiet biex jiftħu għajnejhom u jaqraw is-sinjali ta' żminijiet. Hekk intqal fi stqarrija jibsa maħruġa mill-Kummissjoni Interdjoċesana Ambjent fejn intefa' dawl fuq il-fatt li issa għandek lista sħiħa ta' lokalitajiet li qed jitkellmu b'vuċi waħda favur żvilupp sostenibbli, inkluż f'postijiet bħal Pembroke, is-Swieqi, San Ġiljan u anke Fgħawdex. Jissemmew ukoll lokalitajiet oħra bħal Ħalluqa, iż-Żejtun u Tal-Pjeta. Il-Knisja qalet illi l-skyline Malti sar dominat minn numru eżaġerat ta' krejnijiet bil-binjiet sbieħ li għandna fil-lokalitajiet u l-ispazji pubbliċi qed jittieklu bla rażan. L-istqarrija titkellem ukoll dwar kif il-bini u l-iżvilupp bla rażan qed iwassal għal ħafna dwejjaq fost il-Maltin għaliex l-ambjent qed jinqered u bħalissa mu jaqta' xejn it-tgergir fuq bini eċċessiv. Dawn huma sinjali illi min imexxi għandu jisma' u jagħti każ, it-temtajt l-istqarrija.